Il-Kumitat tal-Gvern dwar it-tibdil fil-klima mmexxi minn David Spiteri Ġinġel fetaħ it-triq għal BWSC meta ddeċieda li jippermetti l-użu tal-heavy fuel oil għall-impjant tal-power station. Li forsi ma jafux in-nies huwa li bejn Jannar 2009 u Settembru 2009 fis-26 ta' Mejju 2009 ġie iffirmat il-kuntratt tal-BWSC. U għalhekk wieħed mingħajr ma jrid jibda jsaqsi għaliex il-pożizzjoni oriġinali tas-Sur Spiteri Ġinġel waslet għal U-turn fir-rapport finali li sar aktar tard dik is-sena. Kienet influenzata b'xi mod mill-kuntratt li ġie ffirmat mal-BWSC f'Mejju tas-sena 2009? Naħseb il-pubbliku jista' jasal għal konklużjoni tiegħu. David Spiteri Ġinġel kien anke ċermen tal-Kumitat tal-Ene Malta li għażel is-sistema tal-heavy fuel oil offruta mill-BWSC. Wara li temm l-impjeg tiegħu mal-Ene Malta mhux biss baqa' jiddefendi l-għażla tal-BWSC imma wkoll il-bidla li saret fil-liġi dwar it-tħaħen. Mingħajr din il-bidla fil-liġi kien ikun impossibbli għall-kumpanija BWSC li tirbaħ dan il-kuntratt. Pożizzjoni hija ċara. Transpożizzjoni saret ħażina, aħna insistejna li dik hija ħażina, il-MERPA ridet l-opinjoni tal-Kummissjoni, Kummissjoni tagħhom l-opinjoni tagħhom fil-ħarifa, il-Kummissjoni qalet li l-opinjoni tagħna hija l-korretta u għaldaqstant bidlet il-legal notice. Il-Kummissjoni Ewropea xejjen għal kollox il-ġustifikazzjoni ta' Spiteri Ġinġel u l-Gvern għal din il-bidla fil-liġi li tirregola tħaħen. Fl-ittra firmata mill-Viċi President tal-Kummissjoni Ewropea Michel Barnier jingħad li l-bidla fil-liġi ambjentali ma saritx biex tkun konformi mal-leġiżlazzjoni Ewropea. Mela allura lix saret? Ftit xhur wara li rreżenja mill-kariga ta' chairman li għażel lil BWSC, ir-riżulta li David Spiteri Ġinġel kien qed jagħti konsulenza lil kumpanija ta' Zarem Vassallo. Zarem Vassallo huwa l-kuntrattur lokali tal-BWSC. Il-kumpanija hija l-Locus Business Intelligence li tagħmel parti mid-Data Track. Id-Data Track jaħdem fiha Joe Feneconti li fil-passat reċenti kellu diversi każi ta' konflitti ta' interess. David Spiteri Ġinġel kien wieħed mill-persuni ewlenin li ddefenda l-bidla fil-liġi dwar l-emissjonijiet li meta nbidlet ta' dvantaġġ lil BWSC biex tieħu l-kuntratt. David Spiteri Ġinġel joqrib ħafna tal-Prim Ministru Lorenz Gonzi mhux biss qed jintuża mill-Gvern biex imexxi l-Kumitat dwar il-bdil fil-klima, imma wkoll il-Kumitat dwar ir-riforma fil-pensjonijiet. Din ir-rabta sħiħa li teżisti bejn il-Gvern, il-Partit Nazzjonalista u l-kumpanija BWSC qed tkompli tqajjem aktar suspetti dwar dan il-kuntratt kontroversjali. David Spiteri Ġinġel beda l-impjeg tiegħu mal-benefattur tal-Partit Nazzjonalista u kuntrattur tal-BWSC Zarem Vassallo wara li spiċċa minn mal-Ene Malta. Alex Tranter, iċ-ċermen tal-Ene Malta f'dan l-istess perjodu, kellu impjeg mal-istess Zarem Vassallo li matul is-sajf li għadda ħal vaganza fuq il-jott tiegħu lil Paolo Borciulivier. Charlo Bonnici, deputat nazzjonalista, fl-istess milli fil-Parlament ħavvot fuq dan il-kuntratt kontroversjali, għandu impjeg mal-istess Zarem Vassallo. Ir-rabtiet li jeżistu flotti ta' dan il-kuntratt bejn il-Gvern, il-Partit Nazzjonalista, kumpaniji privati kif ukoll awdituri, avukati u uffiċjali oħra pubbliċi qed ikunu dejjem aktar evidenti.